Il-proġett jikkonsisti f'żewġ fażijiet illi se jitqasmu fuq span ta' 11-il xahar. L-ewwel fażi tal-proġett se ssir lejn Jannar u l-bidu ta' Frar li tikkonsisti f'exhibition ta' arti kontemporanja fejn stedinna 6 artisti kontemporanji lokali b'esperjenza internazzjonali li se jkunu qed jeżibixxu x-xogħol tagħhom fil-kulleġġ u dan ħajġi trasformat bażikament fi spazju f'gallerija ta' arti kontemporanja. It-tieni fażi tal-proġett li ħassir lejn Novembru tikkonsisti f'exhibition tal-arti ta' artisti żgħażagħ emerġenti. Jiġifieri l-ewwel parti hija tal-artisti stabbiliti, it-tieni parti hija exhibition ta' artisti emerġenti illi l-kulleġġ, il-Junior College se joħroġ kol jistgħu japplikaw żgħażagħ minn madwar Malta kollha, ovvjament wara proċess ta' selezzjoni u mbagħad inkunu nistgħu ntellgħu esibizzjoni bix-xogħlijiet tagħhom.